L-istennija biex isir eżami għal bone density naqas b'9 xhur, jiġifieri minn sena niżel għal 3 xhur. Il-kundizzjoni tal-osteoporożi ddajjef is-saħħa tal-għadam b'mod partikolari fin-nisa l-aktar wara il-65 sena. Iżda persuna li tkun tbati minn din il-kundizzjoni ħafna drabi ma tkunx taf. F'Malta medja ta' 300 persuna fis-sena jiksru ġembejhom minħabba l-osteoporożi. U għalhekk li ser jibdew isiru set ta' domandi lil pazjenti sabiex jiġu identifikati dawk li huma f'riskju illi jbatu minn din il-kundizzjoni. Dawk li jinsab li għandhom riskju għoli isirulhom eżamijiet mediċi bilan li l-kundizzjoni tkun milquha mill-aktar fis possibbli. Il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia qal li kull sena f'pajjiżna jsiru madwar 13,000 eżami ta' dan it-tip. Bis-saħħa tiegħu dan it-test se jiġi identifikati dawk in-nies li għandhom bżonn iktar investigazzjoni ta' din il-kundizzjoni li ma turrix l-ebda simptomi u l-ebda sinjali, kemm mit-tabib tal-familja li jaħdem fis-saħħa pubblika, jiġifieri mal-gvern, kif ukoll anke mas-saħħa privata. Barra minn hekk qegħdin niffaċilitaw ukoll dan it-test isir ukoll waqt l-screening tal-sider. Intant il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia stqar li permezz tal-promozzjoni u l-prevenzjoni nistgħu nilqgħu għal din il-kundizzjoni qabel ma tolqot l-aktar postijiet vulnerabbli fil-ġisem bħal polz, il-ġembejn u d-dar. Sadan it-tant il-Ministeru għas-Saħħa kompla jkattar ir-relazzjonijiet tiegħu mal-privat kif ġie ffirmat ftehim dwar is-self ta' apparat mediku bejn l-Isptar Mater Dei u entitajiet privati fis-settur tas-saħħa. Lan tal-ftehim huwa t-tisħiħ tal-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u s-settur privat, wedda elettorali ta' Gvern Laburista. L-Isptar Mater Dei permezz ta' dan il-ftehim ser ikun jista' jsellef apparat mediku lis-settur privat u bekk dan tal-aħħar ikun jista' jagħmel proċeduri mediċi li s'issa ma setax jagħmilhom minħabba li m'għandux l-apparat meħtieġ. Għalhekk il-pazjent ser jibbenefika wkoll għaliex bil-ftehim ser ikun assigurat l-aqwa faċilitajiet kemm fis-settur tas-saħħa pubblika kif ukoll dik privata.